Segwaċi tal-Kamra Sportiva, nsemmilkom mhux soltu li noħorġu videos ta' reazzjoni imma ċirkostanzi u l-aħbarijiet tal-ġurnata obbligawni li nagħmel dan għaliex dan għodu faqqat sajjetta minn dawk il-qawwin nistgħu nsejħula hekk u fiha rajna lil Christine Horner, il-bniedem li qegħdin taraw fuq l-isfond, jitkeċċa minn team principal ta' Red Bull wara 20 sena ta' servizz li fihom Horner mexxa l-Red Bull għal 8 titli ta' sewwieqa, 4 b'Sebastian Vettel u 4 b'Max Verstappen u 6 kampjonati tal-kostrutturi fl-istess perjodu tista' tgħid bejn l-2010 u l-2014 rebaħ 4 u mbagħad fl-2022-23 rebaħ 2 l-oħra. Id-domanda hija ovvja hawnhekk, konna qegħdin nistennew din it-tkeċċija? Sinċerament le. Faqqat bħal sajjetta fil-bnazzi minkejja diversi xnijat ta' anki interess minn timijiet bħal Ferrari lejn Horner. Horner stess qal li t-tim tal-Red Bull huwa it-tim illi fih u iħossu home. Jiġifieri kienet tkeċċija li żgur ħadd ma stenna. Biss fil-fema tiegħi naħseb li tkeċċija kienet ila ġejja sa ċertu punt għaliex min kien isegwi wkoll u jiftakar x'ġara s-sena l-oħra il-power struggle li kien hemm bejn Christine Horner u Helmut Marko, konsulent ta' tim Awstrijak, anke wara diversi każijiet li Horner kellu ta' abbuż sesswali fuq xi impjegati tiegħu. Mbagħad isu minn hemm ħanejdu hekk bdiet maltempata illi mbagħad komplet twaqqaf l-ewwel ta' Mejju 2024 meta Adrian Newey ħabbar li se jitlaq lil Red Bull u eventwalment ingħaqad mal Aston Martin u mbagħad it-taħwit u l-pudini fejn jidħol it-tieni sewwieq Sergio Perez li jagħmlu sin Yuki Tsunoda, l-ambjent inċerti li hemm fuq il-kuntratt ta' Max Verstappen, it-telfa tal-kampjonat tal-kostrutturi sa' situazzjoni tal-lum fejn letteralment qegħdin naraw ir-Red Bull illi ma jafux fejn se jaqbdu jagħtu art tant li anke fil-kampjonat tal-kostrutturi issa waqgħu ir-raba' u d-distak dejjem jikber bejnhom u bejn il-Ferrari u l-Mercedes. Taħseb li kienu raġunijiet għalfejn Horner tkeċċa. Naħseb illi matters came to a head rigward il-power struggle li għalkemm forsi ma smajniex fuq dal-aħħar imma xorta relazzjoni bejn Marko u Horner ma naħsibx li kienet daqshekk ottimali. Il-fatt ukoll illi ir-Red Bull ma jistgħux jaqbdu iżjed art mhux se nsemmi l-McLaren għax il-McLaren ormai ħarbu bil-kampjonati sew tas-sewwieqa sew tal-kostrutturi imma wkoll bid-diversi problemi li għandhom tant illi mhux se nsemmi xejn jekk inneħħu l-punti ta' Verstappen mill-klassifika tar Red Bull it-tim jinsab l-aħħar fil-kampjonat tal-kostrutturi. Tsunoda jidher li mqabad x'kaptu tal-karozza. Kellna wkoll ammissjonijiet illi ir-Red Bull bnew karozza illi hija undrivable. Verstappen dejjem igerger bil-problemi fuq il-karozza ta' min isemmi wkoll il-fatt illi protesti ta' Horner waslu biex din is-sena mill-Grand Prix ta' Spanja jinbidlu regolamenti bit-tama illi dawn irresqu il-grid iktar viċin x'ġara minn Spanja law tliela misjuqa 4, 3 doppjetti tal-McLaren, il-Mercedes l-ewwel u t-tielet fil-Kanada, podju miżeru jekk niftakar tajjeb għal Verstappen fil-Kanada ma bqija baħħ assolut.
Forsi dawn kienu il-manuvri illi waslu lill-dirigenti kbar ta' Red Bull biex ikeċċu lil Horner mill-tmexxija. Forsi wkoll punt li anke nistgħu naħsbu fuqu huwa l-fatt illi bejn Horner u Verstappen jista' jkun l-inkiser xi ħaġa u forsi din kienet ukoll mossa disprata min-naħa tal-Awstrijaċi biex iżommu l-maksem. Kif tafu Verstappen qiegħed fil-mira tat-tim tal-Mercedes li jqirduh b'saħħa, għandu klawżola l-Max illi jekk sal-waqfa tas-sajf ikun ir-raba' jew iktar lura dik il-klawżola tista' taġevolaħ biex jitlaq lit-tim. Ovvjament nafu illi anke s-sena d-dieħla jidher li l-għajta hija li l-Magni Mercedes ser jkunu l-iktar b'saħħithom. Meta min-naħa l-oħra ir-Red Bull fil-fema tiegħi tilab Gamble tmur għal Magni Ford u minn hemm ukoll se jibnu l-muturi in-house in kollaborazzjoni magħhom u ma nafu se jiġri. U jista' jkun li dawn il-mossi mill-Verstappen mu qed jogħġbuh xejn, kienu jafu li anke bejn Verstappen u Horner l-affarijiet ixxaqqu, għaliex Verstappen kif ħafna minnkom tafu biċċa waħda ma' Helmut Marko, u jista' jkun ukoll illi din kienet il-mossa illi waslet mossa disprata biex waslet lir Red Bull biex ikeċċu lil Horner u forsi iżommu l-Verstappen hemm għalkemm jien ma nemminx. Speċjalment wara din l-aħħar mossa illi anzi iktar pjuttost naħseb setejn il-Verstappen biex jgħidilhom ċaw baj u jiena sejjer mat-tim tal-Mercedes fejn hemm iktar stabilità. Konklużjoni, Horner jista' jkun ukoll li m'għandu mhux ma narawh għaliex nafu wkoll li hemm tim prinċipali ieħor li jinsab taħt pressjoni Fred Vasseur tal-Ferrari u mhux l-ewwel darba smajna biex nijat ta' Horner illi wkoll jiffirma mat-tim tal-Ferrari. Possibbli fid-dawl ta' daxnijat konsistenti wkoll li post Vasseur mal-ħomor jinsab mdenden. Biss jiddispjaċini għas-supporters tal-Red Bull imma naħseb il-futur tat-tim tagħkom jidher inċert għall-aħħar, speċjalment wara din il-mossa. Issa kull ma rridu naraw huwa kemm Laurent Mekies illi kien il-prinċipal tar-Racing Bulls u s-saħa promozzjoni fit-tim prinċipali se jkun kapaċi jikkalma naqra l-maltemp li hemm f'Milton Keynes u ukoll naraw kemm se jirnexxielu jirreġġa' lir-Red Bull fid-direzzjoni tajba. Jiena issa ħanqaf hawnhekk, nfakkurkom li aħna listedna bil-waqfa tas-sajf, però niltaqgħu f'Awwissu għal programmi ta' botta u risposta li jerġgħu jibdew regolari malli jerġa' jibda il-kampjonat tal-futbol. Bil-ħaq, ejdulna tagħkom x'taħsbu wkoll fuq dan it-tkeċċija ta' Horner. Komplu ejdulna tagħkom nieħdu kont nisimgħu opinjonijiet bis-sens rigward ta' din l-aħbar. Ħudu ħsieb u s-sera tat-tajba lil kulħadd.